Is-settur tal-avjazzjoni f'pajjiżna għamel pass ieħor il quddiem hekk kif ingħata bidu għall-ewwel servizz ta' delivery permezz ta' drone. Ħabbar dan il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura għal Proġetti Kapitali Ian Borg waqt konferenza fiċ-Ċirkewwa fejn ġiet testjata l-ewwel darba vjaġġ bid-drone minn Malta sa Cremona. Dan jista' jintuża biex iwassal provvisti ta' mediċina jew apparat tal-ewwel għajnuna f'każ ta' emerġenza. Fil-fatt fit-test li sar waqt il-konferenza, finqas minn minuta, id-dron tat-tip Skymex ġar kaxxa b'ammont ta' swab tests fiha lejn Cremona. Fil-vjaġġ tiegħu lura lejn Malta huwa ritorna b'kaxxa mimlija bil-boros tad-demm. Dan sabiex jintużaw bħala eżempju ta' x'kapaċi jittrasporta dan it-tip ta' drone. One News kellem ma' Geoffrey Farrugia u li huwa l-kap eżekuttiv tal-kumpanija Hands-On Systems li tuopera dawn it-tip ta' drones. Bażikament l-iskop huwa li dan id-drone jew l-ammentor vehicle ikun kapaċi jitlaq minn point A jasal point B up to 80 km without any control. Saħansitra anke beyond visual line of sight illi jkun jista' jitlaq minn post Malta għal post Għawdex jew minn post Malta għal post Malta oħra u jġor up to 10 kilos payload from medical to urgent cargo, spare parts. Spjegaw wkoll it-triq l quddiem għal dan is-servizz. Ovvjament hemm proċess, aħna ma bdejniex illum, bdejna xi sena u nofs ilu, fejn ovvjament bdejna nirriċerkaw, bdejna naraw mill-partners minn sa jkunu, bdejna anke naraw naqra jekk hemm xi interess fis-settur, u mbagħad ħadna deċiżjoni li nibdew trial flights. Illum huwa biss l-ewwel pass minn passi oħrajn, però maħniex il-bot, ġifieri mhux xi ħaġa snin. L-idea tagħna hija li dis-sena noperaw is-servizz b'mod kummerċjali. Il-Ministru Ian Borg sostna li dan huwa pass ieħor kbir għall-industrija tal-avjazzjoni kif ukoll għas-settur tat-teknoloġija f'Malta. Temm jgħid li llum aktar minn qatt qabel qegħdin naraw kemm it-teknoloġija tad-drones hija waħda dinamika u li toffri bosta servizzi differenti sabiex tiffaċilita l-ħajja. Fejn inti allura ħatara iżjed effiċjenza, nuqqas ta' traffiku, nuqqas ta' emissjonijiet sabiex wieħed jitrasporta merkanzija minn post tal ieħor. Ovvjament Malta mhijiex nieqsa minn dak li għaddej madwar id-dinja u nħarsu l-qudiem ħalli dan kollu jkompli jiġi żviluppat u grazzi speċjali l-Transport Malta li tirregola s-settur.